Illum fil-logħba tas-sodod għandi żewġ min-nies li għattilkom jaħdmu ħafna wara l-kwinti u llum tajnihom it-trattament ta' fuq is-sodda, rilassati, dawn huma Rita u Rose nagħtuhom merħba fuq Sibtek. Is-soltu jkunu wara l-kwinti u ħajdulkom x'jagħmlu x'jagħmlu ħafna xogħol. Jagħmlu wieħed mill-aqwa xogħol ħsab importanti illi jsir. X'għandek Rose? Ġejn il-messaġġi fis-sodda l-awnijiet. Tiddejja fil-messaġġi? Għattilkom, għazax karatter simpatiċi għall-axħar u jamlu ħafna xol għabel program. Per eżempju, xtaħmel rrit għabel program, għajdrom na għannis. Nirranġaw nek kollu? Tirranġaw, t-natfu, li kunem bżon. L-estila kollu, xmen. U l-lum, għalix il-soltu, Rose, anka rrit, ta' jamlu l-ittie. U l-lum għana mil-kom jien, tajjeb. Għantikom trit ta' vera, nisper li fadal bizzejt, li fadal urrejt. Għanġibilkom u koll il-ħalib. Tajjepek, mela ħan irsaqlaw. Orrajt, xanka daw, s-soltu għanka ġibunna l-ħalipu, ma parollu manna l-Karmen, daħħanna l-Karmen xoll illu. Mela, naqas kim t-milk, orrajt, tajjepek, dan u għatijak, t-fawħdejk, għara t-waqqafu għek bil-mot, ta? U ħanati l-Rose ukoll. Tajjep, hi, Thank you very much. Serjeta, Mela, ikoll najdilkom, Fiex taqblu, taqblu f'ħafna affarijiet intom? Ejna, Apparti fil-politika, ma nifu emmek. Le, nifu emmek, uħna ma rridu nsemmu xieħna program ta' naqqa ma semmu politika. Fil-futbol Malti. Imma di bil-fuska li nsemmi, għax naf kemm ikun hemm spark bejnietom. Mela, rrit inti xebba ux? Iva. Għajdi naqqa fuqek. Tejx maħutek? Nex maħuti, iva. Hutek kolla subin jew? Le, din tlieta u tlieta. Tlieta u tlieta għedin sewa. U Kif tara li tgħix maħutek? Alright, Tom. Ħafna. Ma hija naqbel ħafna. Moħħti mhux ma naqbilx, ma hija too close. Iva. Ma joġobni hemm jien. Vera sabiħ. U Rose, Rose hija għarmla. Separata wkoll, xi tajdi. Tfal, għandi tfal ta' tfal, nanna ta' ħamsa. Ħob tiegħu kollu. Hemm inti persuna li vera nammirak ukoll għaliex tħobb tiddeverti, ġifieri tħobb il-life bħalma kellna l-life l-ewwel, Ejma, inħobb ħafna. Top, tisfen u inti rrit? Nina, iktar ħobb bizzilla ħobb ħafna. La semmejt il-bizzilla, xtaqt nsemmilek il-bizzilla, għaliex dinja persuna brava ħafna fejn tħolli x-xogħol tal-idejn. Apparti minn hekk ukoll, kemm il-darba kollox ikeffa u tagħmel li issa ħa naraw ukoll b'dar filmat għaliex ħamilukom f'xiġġi wara l-kwinti. Però qed naraw xi xogħol tiegħek bħalis semmek u ntażilt biex tmur barra mal-kunsil. Ħajli naqra. Intażilt, jew. Għammu l-Ungerija. Għatmu l-Ungerija propi t-rapprezenta l-Malti. Għara naqra, xaħġa vera sabiħa għahna kburin illi parti mittim taħna u kujamlu xoħl. Il-fenek, xie tajdli fuqo? Dak sabi. Tħobbu l-fenek, jessemmiħ Rose. Għajdli. Sanda xie baby. Għada fejnu, għet naraw il-fenek, emmek, dak kif? Dak għat taslima. Toħroġ bil-fenek? Mela, mela. Emmek għawdix. Fuq il-bandla titfaw il-fenek. Tħobbu wis il-fenek, intħobbu l-fenek. It-tfal inħobbin, it-tfal ta' t-tfal. Jgħamlu l-fenek taħħa tħobbu. Għax jissem miħdejjem. Isma, najdli naqqa kif tkun ġata tipika tijak hekk qabel ma tiġi għax-xogħol x'tagħmel. Qabel ma niġi? Tlesti ħafna affarijiet hu. Samma nagħmel il-lanċ u għanse il-lanċ nagħmlu minn felaxija ħankoll lesta qom bil-mod jien fil-għodu. Toħod da kuljum hekk. Ta' kuljum. Qed imexxuk fil-fatt nixtieq nirringrazzja l-Metters Collection illi m'hawnhekk qed inassodod biex ikun nista' nagħmlu wkoll nis-sezzjoni minn ġimgħa l-ġimgħa. Grazzi Metters Collection, grazzi t-tim kollu. U grazzi wkoll Romano Kassar illi kif tara warajja hawn propju hawnhekk il-fjuri. Mela, ħa nilagħbu l-logħba magħkom min minnkom. Li tidu tagħmlu minn minnkom taħseb li jagħmel hekk, issemmek jafu minn minnkom, għax ovvjament jafukom sew minnaħa l-oħra, jiġri min mhux se jaqta', xoftu t-teħ neħjulek, min mhux se jaqta', ħajollulkom is-sodod, okej? Tajjeb tara hi. Għamiltulek illum. Proset ittar mela. Min minnkom l-aktar li parla fil-għodu, jgħid ħafna fil-għodu min. Rita. Inti għalli dejk. Taqbel? Min minnkom l-aktar ħabrika? Li. Rose. Li t-nġri. Rose, Rose. Ta' jaqblu għej. Għalli dejk, Rose, għalli dejk. Min minnkom l-aktar li jaħdem?
Minkom? Sorry. Ta' bla tlaqliq. Għamlita, ek, bla tlaqliq. Ibni ktar fuq ruħa, u. Iju, iju. Għasikom għan saqsilkom, minnu l-ktar fuq ruħu? Rose. Min jorqot l-aktar? Naħseb, da jimma dan xorqot. Mitnej ma tan xorqodu, għaxin tnej. Min jasal l-aktar kmini? Ix-xol? Jien. Ejba, qabli. Min uħob jiskarta naqra l-emmulaw? Insomma, ma tanċu. Ha, teja, eja, naqbdu maqom. Eja, xaffarid daw, mela, għentum t-ġuċol biex t-skartaw. Għattilko għanaqbat maqom, jienu l-produzzjoni għajt naqra ek. Min l-aktar li jibza mill-loli? Tibza mill-loli, naqra rejt naħsa fin, pedda. Eja, najdu jien, ha. Min l-aktar kwit? Jien. Min l-aktar rasu? Ras jibsa? Insomma, Tom. Ejja, mew l-aktar rasibsa. Insomma, tanċa. Għana mdannix, ta. Le, l-aktar li taqbizlu mala issa. Jien. Taqbizila. Ċiwawa. Ċiwawa, tajdila. Kif taqbizlek immari, tajdli? Għax, għajd jamlu kollox konta jitaj unni jena, l-lura. Pippa, ġiri l-tħassarom. Bizli, ma badda għasek. Ġiri l-tħassarom, u vera d-dejjaqni jindi. Dina mill anka, mux bil-fors kunu għawnek, anka tkunu ġoċi post, ġoċi uffiċini għawek. Msiken daw ma jgħfux għaddejjin. Ikkun għadnu kem għaddew l-art wara ħafna zmin, li kunu għaddejjin nismin fuq, għan batta għaxa ħatta d-dejri l-eksek, ħajib għaddejjin su xej muxej. Dik vera d-dejjaqni. Bizli, anki jien. U ek, ma t-nara l-kom. Ek, ta' bizli, kol. Ġi għandkom raġun. Ismani, għanna filmat ħelu. Grazzi għall-analiż, għandna tani, l-tim kollu tal-produzzjoni tagħna li ħadem ħafna dal-filmat, kienu wara l-kwinti u raw intom xed tagħmlu, u li xikom taraw sew forsi anke risqulkom sew il-monitor. Ħalli taraw sew tnejn intom għaliex fl-aħħar ta' dal-filmat ukoll hemm xi ħadd li għadda xi ħaġa. Mhux se ngħid iktar imma nħalliha sorpriża. Tajjeb, ħa naraw x'għamlu daw it-tnejn hawnhekk fl-istudio tagħna. Ħalli tkunu tafhom ukoll aktar u vera qed nieħu gost għaliex illum. Qed noqorbu lejn l-aħħar tal-programmi tagħna u qed nlaqgħukom ma dawn in-nies li intom taraw lili hawnhekk, però jien nibqa' ngħid li biex nidher jiena hemm ħafna xogħol u preparamenti li jsiru minn qabel, jiġifieri grazzi wkoll għal dawn in-nies. Aħna dejjem ukoll ikollna set nadif kif inhu. Naraw flimkien. Standing still without you, the empty space. Marina, nsaqsijek ma jkun hemm Sibtek biex nibda nipprepara l-istudio. Jgħidu li iva, imur nibda nagħmel l-istudio u nagħmel l-istejġ, inna tkun l-istih. Jien l-istih, imbagħad Rita tidħol fuq ġewwa, tagħmel l-istudio mġewlu jien fuq barra fejn jagħmlu l-makeup, dejjem jitlob xi ċajta, insomma mbagħad jiklaw, joħu xi bela te. Jgħidli Rosina tiegħi, ejja milli bela te, ejja milli. Se normali, insomma, fil-ħalif u daqqa jgħidli kuċċarina, daqqa fxej. Ġili kollu xi affarijiet, pereżempju darba minnok, qattalu qalzijiet. Kelli niġi nagħmluhlu qabel ma jibda l-programm. Tajjeb il-kafe għamiltu l kriet. Isma ħares, dawk minn ġabhom dwar ċokkolatini ħanu qatt naqr kull darba li nkunu għamlu għam taħħalna. Grazzi tal-pazenzja li tieħdu miegħi. Inħobkom ħafna. Rita u Rose, għandna messaġġ żgħira lilkom. Grazie a tutti! Rose! Isa, eh? Sorpresa, eh?
Vera sabiħ. I għalba zaħira u koll, il-kwita ma għalba zaħira la. Mela, xikob tu toflaw sik barri l-daw z-zewċ minnis illi kienu mija illu fuq Sibtek. U flaħħar u mux tinqas, nixtieq minn għandkom li taddu, naf li taħmu fl-imkien, tiltaqgħu ħafna fl-imkien matul il-ġimgħa, taqgħu ħafna ħin ma' xulxin, taddu messaġġ il xulxin. X'ikun il-messaġġ tagħkom ħares leha u x'tgħidilha? Sakemm gawdini u sentejn oħra magħha għax jiena dilwaqt 63. U jalla min jiġi magħha ikun bħali. U jkunu jaqblu. Jiena ngħidilha thank you tas-support lit-tim ukollu. U li naħdmu fl-imkien, nieħdu gos fl-imkien, u nixtieqa li ma titlaqx. Kemm intom ħelwin, vera ħelwin ta' vera. Ismani, għandu wkoll xi rigali għalikom, alright. Naf li ma ġejtux għar-rigali, ma la ġejtu ħantukom ir-rigali. Fil-fatt għandna la fejnuma, għandna wkoll l-ikel, grazzi l-James Caterers. Mela, sekond għax nasib ħallejt il-karta x'imkien. Mela, emmek, emmek, mela. Għandna l-ikel grazzi l-James Caterers. Għandna wkoll il-ħelu, grazzi l-Dillon's House of Candy, għandkom il-ħelu wieħed. Għandkom ukoll is-salati prezzjosi, grazzi l-Attard & Co. Għandkom ukoll il-Golden Rose, il-Goodie Bag bil-makeup, għandkom ukoll Precious Present Beauty ta' kongrazzi Liljana Bek Messaġ u kif ukoll għandkom l-ikla grazzi lilla Roma Restaurant. Dok huma regali tagħkom, grazzi li kontu magħna. All right, vera nuħu gost u f'isem it-tim kollu tagħna nixtieq ngħidilkom grazzi. Jiena mhux talli fikom. Mhux talli sibdex minnis li għajnuni ħafna qabel program għaliex xi kultant anke ngħidu xi kelma u nitħaq xi tnejn magħkom ukoll. Jiġifieri tafu kif jiena nipprovek nuħu gost magħkom. Però grazzi ta' xogħol li tagħmlu għaliex għalkemm ix-xogħol tagħkom ma jidhirx bħalma jidher tiegħi quddiem in-nies ma jinnibqa' ngħidha li fl-aħħar mill-aħħar mhux li taraw lili u taraw Sibtek, imma daw in-nies kollha kieku ma jkunux huma ma jistax jitla' Sibtek. Iġifieri intom parti importanti wkoll għall-programm tagħna. Grazzi Rose, grazzi Rita. Grazzi, grazzi tibqgħu miegħi. Ħammu issa biex ngħidilkom dal-filmat li rekordjena flimkien ma' Mark Vassallo rigward il-ġellerija u mbagħad niġilura fl-istudio jiena ro flimkien.